Aħna kif smajtna ngħidu wkoll Sandro, ħallejna f'idejn id-direttur tekniku, ovvjament mill-att ta' budget kien f'idejna, ovvjament qabel bdejna għamilnilu budget. U mill-ewwel beda kollaborazzjoni mal-coach daw iduru l-players. Dawk li kienu parti mit-team, dawk kienu parti fit-team tekniku tagħna li kienu ħajformaw parti. U dawk li dejna nkellmuhom biex ngħidu lhom li ma jiformawx parti bħalma smajt ukoll. Għamlu biċċa xogħol kbira, tgħallimt ħafna fihom daw ix-xarej meta jkollok di kienet l-ewwel darba lija li mhux plejer naqbad ummur u nażlu għal coach imma d-direttur tekniku jgħidli il-min irid inġibu l-mille. U għandi fiduċja kbira fihom f'daw in-nies, kollha professjonisti Sandro bħalma rajtu. Sa wieħed jara il-futur kif ħajkun. L-aspirazzjoni tiegħek u tal-coach huma l-istess dak li tiġu mal-ewwel setta jekk jiġi ċans tmorru għal post kwalifikazzjoni fl-Ewropa, jew forsi taraw dik ix-xaġ iktar b'dan in-nukleo ta' players li hawn. Sandro, jiena il-komunikajt mhux mal-coach biss imma ma' kulħadd anke mal-players. Jien kull logħba hija final. Kull logħba rridu morru hemm biex nerpu. Issa, mbagħad f'Mejju naraw l-eżitu tiegħu, però li hu żgur and knowing tafu kif jien ma nħux biex innitlef. So huma jafu jien xirrid minnhom, jien irrid kull logħba jieħduha b'serjetà kbira li dik hija final. Issa kifatlek naraw f'Mejju x'jiġri, Sandro.